Jordan Azzopardi irċiva telefonati minnant prigjoniri fil-facilita korrettiva ta' Kordin. Recordings ta' dawn it telefonati ġew prezentati waqt il-kumpilazzjoni fil-qorti tal-magistrati fil, tal fil każ kontra Azzopardi li jinsab miexli li, li meċxa operazzjoni kbira ta' traffikar ta' droga. L-ispettur Mark Anthony Merċiqa prezenta lill qorti kopja ta' telefonati interċettati li saru minn priġunieri lejn biex Bixxut jispjega li din id-dejta kienet ukoll verifikata mal-awtoritajiet tal-ħabs. Xed ukoll Mark Chantar li huwa sales representative għall aġenzija tal-kiri li il l proprjetà tal-liberat farmhouse din l-akkużat, fejn għall il-villa kienet għettinkera għas-somma ta' 3500 euro fi x-xar, bil-ħlas mal-kumpanija jisir fi flus kontanti ix ma setax jajt minn kien imur ħallas personalment, iżda tenna li kien il-taqa darba ma t di, meta kien kas taħla start fuq il-kirja. Is-surġent mill iskwadra ta' kontra droga Johan Mikallef spiega kif saru raids relatati ma' drogi f'Birkirkara, il gżira il-Marsa u l-Pieta. F'dawn il-kazijiet kollha nstabu arranġamenti simili bi tal-metall, barrikati tal-ġebel u tankijiet blaċtu u bit-traċċi ta' dik li suspettata eroina. Il-postijiet kienu kolla sorveljati minn CCTV cameras u monitors. Is-surġent qal li dakinar tal-arrest ta' Zopardi kienem numru konsiderevoli ta' balal ta' essin differenti un stabu kol ħames laptops u 3 smartphones li kienu kolla ġodda fjamanti u pakkjati f'waħda mill komarta s sodda flimkien ma' flixken tal-ammonja u oġġetti oħra relatati ma' droga. Għattalba ta' l-sin mill-arrest tal-akkużat il-Magistrat Dorin Clark qalet li set id-deċidi meta jkun il-waqt fuq il-talba ta' d-defiza. Il-kompilazzjoni tkompli l-ġimma d-dihla.